Fl-aħħar jiem il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li se tkun l-entità tal-Gvern Identity Malta li tiddetermina jekk persuna hix eliġibbli biex tixtri ċ-ċittadinanza Maltija. Iżda issa jirriżulta minn artiklu 6 tal-avviż legali tal-bieħ taċ-ċittadinanza li f'xi każi fejn Identity Malta tkun sodisfatta mill-applikazzjoni tal-persuna anke jekk din ikollha passat kriminali jew saħansitra tkun qed tiġi investigata fuq xi każ kriminali jew tkun ta' teddida għal pajjiżna, l-entità tal-Gvern għandha kull dritt li tirreferi l-applikazzjoni lill-Ministru Manuel Mallia. Imbagħad jiddeċidi hu jekk iċ-ċittadinanza tingħatax lil din il-persuna jew le. F'kelma oħra mhux Identity Malta biss se jkollha liet li tiddetermina min jixtri ċittadinanza Maltija, iżda anke l-Gvern permezz tal-Ministru Manuel Mallia. F'istqarrija l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista tal-Parlament Ewropew Stefano Mallia talab lill Ministru Manuel Mallia biex jispjega għalfejn l-avviż legali tal-bieħ taċ-ċittadinanza jippermetti li xi ħadd passat kriminali jista' xorta waħda jixtri ċ-ċittadinanza Maltija. Sa dan it-tant f'kummenti ma' dan l-istazzjon il-kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta Peter Aġus spjega li l-Parlament Ewropew għandu żewġ funzjonijiet, wieħed li jilleġisla, jiġifieri jivvota fuq il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea u ieħor li jagħmel pressjoni politika kif għamel fil-każ tal-bieħ taċ-ċittadinanza Maltija. Meta jaġixxi taħt it-tieni funzjoni fejn jgħid x'jaħseb fejn m'għandux poter ta' liġi, hemmhekk ikun qed jagħmel pressjoni politika. U l-pressjoni politika tkun indirizzata li jkunu indirizzati ta' riżoluzzjoni tiegħu. Iżda wkoll lejn l-istituzzjonijiet l-oħrajn Ewropej. Iżda mhux tal-istess ħsieb huma żewġ kandidati tal-Partit Laburista li propju qegħdin jikkampanjaw biex jiġu eletti fil-Parlament Ewropew, l-eks-Prim Ministru Alfred Sant u l-kandidat Ivan Grixti. Naħseb li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista da tirrispetta l-Parlament Malti u twaqqaf l-attakki li qed dejja bihom fuq l-iskema. Il-Gvern għandu jirrispetta l-Parlament Ewropew? Il-Gvern jirrispetta s-sovranità tal-Parlament Malti għandu. Parlament Ewropew? Inti kandidat tal-Parlament Ewropew? Ma imma għalija il-Parlament Malti huwa sovran. Il-Partit Laburista fil-Gvern jibqa' dej bil-programm tiegħu u minn hemm naraw aħna dejjem inħarsu l-interessi tal-pajjiż. Min-naħa l-oħra żewġ kandidati tal-Partit Nazzjonalista Helga Ellul u Jonathan Shaw appellaw lill-Prim Ministru biex juri element ta' rispett lejn il-Parlament Ewropew. The last European Parliament with 90% against it, how important the European Parliament is, and the Commission obviously is listening, like Commissioner Reding is saying. Dan huwa element ta' rispett. Meta xi ħadd titik l-opinjoni, mhux bil-forsi il-Parlament, anyone, x'ħadd titik opinjoni, hekk vera tisma' triaġixxi u obbligu tal-Gvern li jirrispetta opinjoni ta' nies oħra. Matul il-ġurnata dan l-istazzjon ħal kummenti wkoll tal-kandidat tal-Parlament Ewropew fisem l-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola li talab lill-Prim Ministru biex isejjaħ referendum. Aħna naraw li din l-iskema kif inhi m'għandix futur. Aħna ġiġa tlabna l-Prim Ministru biex jieqaf u biex hemm jirrivedi jisospendiha għedna, ħalli nirriveduha għaliex mis se tagħmlilna ġid, ġa mhux qed tagħmlilna ġid barra minn Malta. Fuq l-istess linja tkellmet is-senatriċi Franċiża tal-ħodor Ango Ela Calliopi. It's very surprising. I think it's not possible to buy citizenship. You have to feel the citizenship. You have to have ties between you and the country. Sadantant il-Portal Newsbook jagħti rapporta li tkellem ma' uffiċjali tal-Gvern Ċipriot u Awstrijak, żewġ pajjiżi li l-Gvern Laburista prova jagħti l-impressjoni li l-iskema Maltija hija simili għal tagħhom li tnejn li huma ċaħdu din is-similarità. Anzi, fi kliemhom kemm l-awtoritajiet tal-Awstrija kif ukoll dawk ta' Ċipru ma jridux li l-iskemi ta' ċittadinanza f'pajjiżhom jiġu mqabbla mal-iskemi tal-Gvern Laburista Malti.